Darba minnhom rajt dan il-painting The Basket of Fruit ta' Caravaggio u malli rajtu kienet Love at First Sight u minn dak iż-żmien law iddeċidejt li dejjem irid nistudja l-istorja tal-arti u issa nagħmel xogħol ta' freelance curator għal eżibizzjonijiet tal-arti. Il-minuta tibda issa. Melanie Erickson, koordinatur eżekuttiv tal-Malta Biennale. Palissa ovvjament qed taħdem fuq il-Biennale ta' Malta, inti Melanie għalik personali xi jfisser eżatti dan l-irwol? Ir-rwol tiegħi fil-Biennale huwa ta' Executive Coordinator li nagħmel Project Management u bħalissa qed naħdem fuq madwar 50 proġett. Hija opportunità amazing fejn qed naħdem ma' artisti rinomati lokali kif ukoll ħafna artisti internazzjonali. Għalfejn taħseb li huwa importanti għalina li iva u Malta jkollna xi ħaġa bħal Biennale wkoll? Il-Biennale f'Malta isir fis-siti ta' Heritage Malta, fis-siti storiċi. U din toħloq dialogu interessanti ħafna bejn l-arti kontemporanja u s-siti storiċi u il-permanent collections ta' dawn is-siti. Il-Biennale ħajsir ġo 11 sit li ħajkunu mqasmin bejn il-Birgu, il-Belt Valletta u iċ-Ċittadella u x-Xara Għawdex u ħajkun mill-14 ta' Marzu sa' 29 ta' Mejju.